Carmel Cacopardo, kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'isem l-Alternattiva Demokratika. Carmel għandu 57 sena u miżżewweġ. Dan Carmel Cacopardo meta gradwa, hawn diġà kien beda jinteressa ruħu fil-politika. Fil-fatt kien president tal-SDM u anka tal-KSU, il-Kunsill tal-Istudenti fl-Università. Wara dan ikkontesta tlet elezzjonijiet, iżda mhux mal-Alternattiva imma mal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt mal-Alternattiva ilu biss 7 snin. F'ħajtu kien hemm ħafna affarijiet li rnexxilu jagħmel il-Perit Cacopardo, iżda xi ħaġa li dejjem xtaq jagħmel u għadha ma seħħitx ili jkompli jistudja għad-dottorat.